Fis-sala tal-Ambaxxaturi fil-Palazz Presidenzjali l-Belt, il-Prim Ministru Robert Abela ħal ġurament tal-ħatra bħala Prim Ministru. Iċ-ċerimonja markat il-bidu tat-tieni mandat ta' Dr. Abela bħala Prim Ministru tal-Gżejjer Maltin. Jiena Robert Abela solennement naħlef li naqdi fedelment u skont il-kuxjenza id-dmirijiet tiegħi bħala Prim Ministru skont il-Kostituzzjoni u l-liġijiet ta' Malta. Mingħajr biża' jew favur. Hekk Alla jgħinni. Iċ-ċerimonja kienet preseduta mill-President tar-Repubblika Mirjam Spiteri de Bono, skont kif stabbilit minn artiklu 80 tal-ogħla liġi f'pajjiżna. Jiena Mirjam Spiteri de Bono, President ta' Malta, bis-saħħa tas-setat mogħtija lili bl-imsemmi artiklu 80 tal-Kostituzzjoni ta' Malta, b'dan naħtar l-Onorevoli Robert Abela, KUOM, BA, LLD, Advocate Tribunal Militensi, MP, Prim Ministru. Moti taħt il-ferma tiegħi u s-Silżir Pubbliku ta' Malta fil-Palazz tal-Belt Valletta illum l-ewwel ta' Ġunju 2026. Akkumpanjat minn martu Dr. Lidja Bela u minn bintom Georgia May, il-ġurament kien segwit ukoll fis-sala mill-ġenituri ta' Dr. Abela, il-President Emeritu George Abela u martu Margaret. Mistiedna ċerimonja anke fost l-ogħla uffiċjali tal-amministrazzjoni tal-Partit Laburista, fost l-eqreb kollaboraturi ta' Dr. Abela u l-kandidati eletti. Dr. Abela ħal ġurament tal-ħatra fil-preżenza tal-Prim Imħallef Market Kuti, l-Avukat tal-Istat Christopher Soler u l-Kap tas-Servizz Pubbliku Tony Sultan. Bħalma tradizzjoni, Dr. Abela ħareġ fil-gallerija tal-Palazz biex isellem lil folla li nġabret f'Misraħ San George.